Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Ekonomija u l-Industrija ħabbar il-bini ta' spazji industrijali ġodda għal 30 negozji żgħar u medji fiż-żona industrijali ta' Ħalfar. Dan qed isir b'investiment ta' 12 miljun euro u se jkun qed isir f'żona ta' 14,000 metru kwadru f'art li kienet abbandonata u għal tul ta' żmien bosta kienu jarmu l-iskar tagħhom. Il-Ministru għall-Ekonomija u l-Industrija Silvio Xkembri spjega li dan il-proġett huwa wieħed importanti minħabba li minn 4 minn kull 5 ħaddiema jaħdmu fis-settur tan-negozji żgħar u medji. Il-Ministru Xkembri qal kif dan il-proġett li se jitlesta fi żmien sentej huwa parti mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika fejn kien tħabbar l-akbar investiment fiż-żoni industrijali f'pajjiżna. Il-Ministru għall-Ekonomija qal kif dan il-Gvern kien ta' spalla għan-negozju waqt pandemija u issa irid jara li dawn ikomplu javvanzaw. Il-Ministru Silvio Xkembri qal kif ix-xogħol fuq din l-art diġà beda hekk kif din tnatfet mill-iskart li kien hemm u spjega kif ix-xahar id-dieħel mistenni jibda x-xogħol fuq dan il-proġett. Dan huwa messaġġ lin negozji żgħar u medji li dan huwa gvern li xejn u ħadd ma ħajxekkel l-avvanz ekonomiku ta' dal-pajjiż. Dan huwa partit fil-gvern deċiżiv li jrid kompli jieħu deċiżjonijiet u ma jiddejjaq xejn jieħu deċiżjoni biex kompli javvanza. Iċ-ċermen ta' Indis Malta, Jean-Pierre Attard, qal kif l-applikazzjonijiet fetħu għal dawk in-negozji li jixtiequ jiftħu in-negozju tagħhom f'dan l-ispazju. L-art li identifikat l-Indis ser tkun qed tintuża l-industrijali ta' taħt il-classes 5A u 5B għallot inkludi mastrodaxxi, panel beaters, sandblasters u ħafna oħrajn. L-applikazzjonijiet minn issa stess tellajnihom fuq il-website tagħna, nifhmu wkoll li ħafna negozji ser ikollhom bżonn l tagħna l-uffiċini u allura dawk kollha interessati jistgħu jiġu jiġbru l-formula mill-uffiċini tagħna fl-imsida, inkunu nistgħu ngħinuhom u ovvjament ngħidulhom ukoll x'għandhom bżonn biex ikunu jistgħu telqu l-proċess biex jiġu allokati art hawnhekk. Din iż-żona se tinkludi wkoll 140 parkeġġ taħt l-art.